40 sena ta' ħidma u dan huwa rigal li b'modi mill-Banka tal-Pulizija kull jum waħda minnhom. Grazzi tal-Mejjer, il-Banka ukoll, għandu ukoll somma sabiħa ukoll li ħatinata għal beneficenza, ċvera l-numma nixlu għal konosċesson, ringrazzjakom anka tal-ġenerosità tagħkom, imma għandna ukoll envelop li fih il-membri tal-korp ukoll ġabru ukoll somma sabiħa. Jien wara dan, imma mara biex ikun naf x'inhu rigal x'aħna ovvjament bagħtu bil-kuriosità. Ekku. Ma nara taf. U għara li xettilkom kienet ħadaħrab li meta taritlu il-baton, għalix għandu fil-fatt baton ġida sabiħa fil-molka li għalligat il-mat. Jien għalli l-xejde, għalli l-bansena oħra. Le, bieċetta bieċetta. Imma għal-ħafna u ħafna snin oħra oħra. Kif ngħidu għad-multos għannu, s-ġvera. Sur Massina nirringrazzjak, ma nafx xejn kelma żgħira mill-mikrofon tiegħi li sera nsejjalek. Nirringrazzja il-mużikisti kollha tiegħi, il-membri tal-banda tal-Pulizija li għalkemm ħabtuni, kollha ħabtuni. Ma fl-aħħar dejjem impatturi, ġifieri l-pattikat li dejjem ħarġuni ta' nies lili, il-Kummissarju Korp tal-Pulizija, għalkemm li nagħmlu huwa għall-image, għall-immaġni tal-Korp tal-Pulizija. Korp tal-Pulizija tidher mill-għajnejn tagħna x'il-banda tal-Pulizija hija l-ikbar mezz ta' public relations illi għandu il-Korp tal-Pulizija. U dawn in-nies, veru kulħadd ikollu. Ġieli kolli tiegħi l-kort għandha jgħu il-kort u nitlobhom skuża. Jaqgħu u nagħmel tajjeb magħhom. Il-banda u biex nersaq il-perfezzjoni bambin. Ma nersaq ħafna kemm jisir kolli il-perfezzjoni ħalli il-kors jidher qawwi u b'saħħtu mhux biss Malta, iżda wkoll barra mixturna kemm meta morna sentejn ilu kif qed inti Ruma u l-Vatikan, grazzi għas-sur l-Ambaxxatur Frank. U forsi ma nfhmux. Jiena żammejt, jiena ma tira ċejt, ma titejt lejn U le għadda l-età. Ekku. Le, jina għandi ħanala f'dan ix-xahar 53 sena, ġifieri qed propru Insomma, il-Pulizija, grazzi wkoll il-Manager tagħna, grazzi lill-Aziz Kummissarju u l-Ambaxxatur, grazzi lilkom, eżiż ħbieb u mistednin distinti li kontu magħna llejla, nispera li kellkom taranka hawnhekk il-solisti tagħna, brava ħafna, u anke naf li hemm Clinton qed nara l-Repubblika Tunġena, kellna lil Tiziana u anke Center Stage, bravi ħafna. U ovvjament issa nagħlqu dan il-kunċert verament sabiħ bl-innu Malti. U għalhekk nistedinkom jekk jogħġobkom tkomplu bil-bibqa'